Fi ħsibietu, Karist huwa il-Limestone Cowboy, protagonist mill-istejjer ta' Missieru Noel. Fajneħ u eroj ġej mill-Wild West Amerikan, imma din Malta u fajnejn kulħadd Karist mhux f'siktu. Dan u Limestone Cowboy, film Malti li wara premier fit-13 ta' April se jibda jintwera għal pubbliku fis-swali taċ-ċinema mit-19 ta' April. Il-film li l-ħidma fuqu saret fuq medda ta' snin u b'valur ta' produzzjoni li laħħaq €1,000,000 iħares lejn is-soċjetà Maltija u d-delużjoni ta' personaġġ li jemmen li jista' jkun il-politiku Salvatur ta' Malta. Personaġġ li l-karattru u l-aġir tiegħu wasluh għal fama ta' ċelebrità nazzjonali. Però il-film imur iżjed minn hekk għax Karist għandu familja li qed tħallas il-prezz tal-illużjoni tiegħu, fosthom ibnu John. John li għal snin sħaħ ħadem biex jitbiet minn dik ir-realtà u kien irnexxielu, sakemm tfaċċa Tommy u spara l fuq il-popolarità ta' Karist. Ir-rakkont, ispirat minn ġrajiet reali u fl-isfond storiku Malti, joħodna fi vjaġġ mimli emozzjonijiet mill-faċċata sabiħa ta' suċċess ta' karattru diżilluż u ħajjiet personali mwera u inkisra b'din l-illużjoni surreali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.